Charles Camilleri, ex-direttur fid-Dipartiment tal-Artijiet u wieħed mill-uffiċjali pubbliċi li semmew fir-rapport tal-Awditur Ġenerali fil-każ ta' Triq Żekka għamel affidavit. Fl-affidavit ippreżentat lill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali, Camilleri qal li d-dikjarazzjoni li għamel waqt li kienet qed tinstema' xhieda b'rabta ma' dan il-każ ma kienx tirrifletti dak li ġara. Fl-affidavit allega li Klinċerri li kien uffiċjal fis-segretarjat privat tal-eks segretarju parlamentari Michael Falzon kien jagħmillu pressjoni biex iħaffef din l-espropjazzjoni. Żied li Marco Gaffarena kien imur fil-bini tad-Dipartiment tal-Artijiet ma' Xerri u kien iħossu skomdu b'dan. Camilleri ddikjara li huma għamel kollużjoni ma' ħadd u ċaħat allegazzjoni ta' tixħim biex taret l-espropjazzjoni fi żmien iqsar minn normal. Intant brabta ma' din l-espropjazzjoni l-Prim Ministru diġà passi billi ħalkas il-qorti bilan li l-Gvern jirkupra l-kumpens li ngħata. Bil-qorti diġà laqat mandat inibizzjoni biex Gaffarena ma jkunx jista' jitrasferixxi l-assi li kiseb b'din l-espropjazzjoni.